Hawn intom, bħalma wegħdkom, stennejtkom. Komplejna? Qabel ma telu dawn id-djar, niftakar kien hawn barriera li minna kienu qagħtu l-blat tal-Knisja l-qadima. Ejja ħanurikom fejn kienet. Hekk kif inkomplu nidħlu aktar il-ġewwa tal-qalba tiegħi, se ngħaddikom minn trejqam tarġa fuq ix-xelluk, propju eżatt qabel ma tibda tidjieq triq is-Sinja. Jekk tippreferu ma tużawx it-taraġġ tinkwetawx. Ħuduha ftit bid-dawra. Iqbu sejrin dritt. Għaddu mill-parti d-dejqa u ftar fit-triq qabdu n-niżla fuq ix-xelluk u iqbu mexjin fuq il-bankina tax-xelluk. It-trejqam tarġa tiżbokka fl-istess triq f'daqsxejn ta' fetħa. Intom u niżlin it-taraġġ, attenti li ma tieħdux xi waħda l-wiċċkom. Naf, naqra skuntrat, imma bil-mod m'għandkomx għaġla. Minkejja li l-qniepen qed idoqqu u jidwu mat-triqati. Duħħan u trapitir. Sireni, ajjat, twerżiq, nies jiġru għal ġo shelter. Traċedja! L-10 ta' April tal-1942, it-tieni gwerra dinjija. Il-Knisja Parrokjali ta' San Giuseppe tiġi bombardjata bil-qawwi u mġarfa kompletament. Il-kampnar biss isalva. Sa qabel il-gwerra l-Knisja kienet hawn propju fil-qalba, imma mal-gwerra l-affarijiet bdew jinbidlu. Imbagħad kienet fetħet skola tas-sorijiet, xi żewġ klassijiet kollox, u t-tfal tal-kindergarten kienu jidħlu minn wara fejn fil-fatt tagħlaq it-triq. Illum fil-fetħa fit-triq San Mikil, il-post huwa privat, imma jintuża għall-komunità bħala berġa u librerija pubblika. Il-librerija għandha tiċċaqlaq u nammetti inħossni ftit konfuża dwar ser jiġri minnu dan il-bini. Mal-faċċata hemm lapida tal-irħam. Għatuha titwila u waraw kif kienet tidher il-Knisja l-qadima. Hawn wasanna propju fil-qalba. Triq Irnella. Intom u niżlin inħeġġiġkom tosservaw b'reqqa u nfakkarkom biex dejjem iżommu fuq il-bankina. Għax għalkemm dejqa l-karozzi jinżlu minna. Timmaġinawx bħalissa? Biss ma kienx one way. Qabel kienu jitilgħu u jinżlu. Kont tasal san-nofs u ħadd ma kien irid iċedi. Irnella kienet taqqat fuq ma isfel. Moviment kien hawn kemm trid, bl-ambulanzi tilgħinu niżlin għall-isptar ta' Bigi u blana minn gallerija l-oħra. Fija kont issib minn kollox. It-triq prinċipali. Għadni nxomm dik ir-riħa tfuħ. Taqsam li qalbi kull darba li ngħaddi minn quddiem il-forn. Bib ħadrani fuq ix-xelluk, imma llum dejjem magħluq. U faċċata fuq il-lemin. Laxqa tiegħi nisma' leħen Mari tax-shoemaker jidwi f'widnejja. Jew il-barbier jaqta' x-xar u jqaxxar il-leħja b'dik il-preċiżjoni u delikatezza kollha. Żewġ tiħwienet f'żewġ tikmamar li mbagħad kienu spiċċaw f'idejn Doris. Nifdithom mat-tielet kamra u fetħithom bażar. Anzi, qabel Doris kien hemm omma li kienet ħid il-ħwejjeġ. Minflok illum hemm il-music studio ta' bint Doris. U binta l-oħra, Tessie, komplet bit-tradizzjoni tal-familja. Insiru nafu aħjar aktar tard. Imbagħad hemm il-villa fuq ix-xelluk. Mhux se tindunaw biha u mhux se ngħidilkom lim. Tidher dar bib normali, imma minn ġewwa vera sabiħa. Niesi kważi kulħadd messu xi tiġ jew ieħor hemm. Jekk tistaqsuhom jaf jgħidulkom fejn. U l-isfel nett tat-triq, f'garax max-xelluk, ma nistax ma nsemmix lil Gianni Bela Solt. Bela Solt, għax hekk kienu qalu ilu minn meta kien żgħir, kienu ħasbuh li bela xi solt. Ara kif jista' jkun. Gianni kien in-nannu ta' Francis u kellu dolċerija, magħruf sewwa l-granita li kien jagħmel. Il-ħanut kien spiċċa gażin,
jinfet mad-dar ta' fuqu. Ta' Gianni, fejn baqgħet toqgħod bintu, On Francis. Trid tara waqt żmien l-elezzjoni. Television ma kienx hawn, imma l-familja ta' Francis kellhom ir-rediffusion. Kulħadd kien jitla' fuq, dar mimlija biex jisimgħu l-counting tal-voti. U On Francis tagħmilhom xi bela te. Wara l-gażin kien sar ħanut taż-żeba u wara tal-antiks. Illum jiqpa' biss bieb ta' garaxx. Tajta jerġa' jiftaħ, kieku intom x'tiftħuh. Fuq il-garaxx illum toqgħod Francis, in-neputija ta' Gianni Bellasold. Francis twildet hawn, trabbit hawn u beqgħet tgħix hawn. Min età żgħira ta' madwar 14-il sena bdiet taħdem ir-rakmu tad-deheb, kollox bl-idejn. Imħatra li lanqas tafu x'inhu. Bħalma kont qed ngħidilkom, dar Francis iġġor magħha storja twila, mimlija memorji. Saħansitra anke tieqa tagħti għal fuq ċimiterju għandha. Ħdejn il-garaxx hemm iċ-ċimiterju tal-Lut. Fuq il-bieb hemm plakka li tgħid li twaqqaf fl-1784. Ifqu daqsxejn ħdejh qabel ma dduru għall-Knisja Parrokjali u osservaw il-madwar. Ma ġenb il-Knisja hemm bini bi 3 bibien. F'wieħed minnhom kienu jagħmlu t-tokis u fil-parti l-oħra illum hemm iċ-ċentru u s-sala parrokjali. Niftakar darba is-sala kienet għerqet, kien hemm is-sagrament u kellhom jidħlu għalih bid-dgħajsa. Illum il-ġurnata is-sala parrokjali tintuża għal bżonnijiet tal-komunità tiegħi. Jekk tifqu hemm, Francis u Victor jistgħu jiggwidawkom f'żewġ attivitajiet oħra. Victor, flimkien ma' martu, iltaqgħu miegħi wara ż-żwieġ. Meta kien għadu daqsxejn ta' tfajjel kellu dgħajsa żgħira tal-injam u dejjem xtaq li jagħmilha xi mutur b'saħħtu biżżejjed biex jagħmilha timxi. Sfida lilu nnifsu u minn mutur ċkejken beda jaħdem fuq muturi kbar, anke tal-vapuri. Victor kien jaħdem it-tarzna bħala electrical winder. Dak li kienu jagħmlu jdejh paċenzja kbira, illum tista' tgħid spiċċa għal kollox għax ħaditlu postu l-magna. Araw ftit tistgħu tagħmlu flimkien ma' Francis u Victor.